kull il-bnedmin u der minn barra bħal bniedem. ċekka lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għolleħ sa smewjiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'eħl-art il-ħlejja kollha jinżlu għal buktejjem u kull il-sien jistqal. Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja ta' Alla il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Naduraw Kristu imberku għax b'salibek fdejt l-dinja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: ħadd ma telaq is-sema ħlief b'dem li niżel mis-sema. Kif ma sera faq is-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ minn il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. X'Alla hekk ħabb id-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda ikollu l-ħajja ta' dejjem. X'Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Il-festa li qegħdin nagħmlu llum hija l-festa tas-Salib imqaddes għaliex permezz tas-salib Alla oġbu jinseġ is-salvazzjoni tagħna. Alla għażel dak l-iktar li huwa mwarrab, dak l-iktar li huwa muqżies, l-iktar li huwa dajjef f'għajnejn il-bnedmin kif jgħid San Pawl biex juri l-qawwa tiegħu. Fis-salib tidher kif jgħid San Pawl il-bluwa ta' Alla. Li l-bluwa ta' Alla, l-imħabba ta' Alla, li Alla ħabna li jenna b'dan il-mod, li bagħat l-ibnu mhux biex jagħmel ħaq minna kif jgħid l-Evanġelu tal-lum, mhux biex jiġġudikana, mhux biex jikkundannana, imma biex jisalvana mid-dnub tagħna. Din hija l-aħbar it-tajba tal-Evanġelu u l-aħbar it-tajba li tagħtina l-festa tal-lum, li aħna l-koll salvati bis-salib ta' Kristu. Li Ġesu refa' fuqu id-dnub tagħna, Ġesu refa' fuqu il-mart tagħna. Is-salib ta' Ġesu l-imħabba ta' Alla għalina li tidher f'dan is-salib li wkoll għalina sejħa mhux hekk. Għaliex quddiem din l-imħabba aħna mistiedna biex inwieġbu, biex nagħtu r-risposta tagħna. Ir-risposta tagħna tista' tkun li aħna nwieġbu bl-imħabba tagħna għall-imħabba ta' Alla, tista' tkun ukoll li aħna nibqgħu għaddejjin mingħajr ma jimpurna. Għalhekk illum il-Knisja qiegħda tagħmel din il-festa biex tgħidilna Alla iħobbok. Alla jħobbok f'dan il-qies. Ħobbu int ukoll. Iftaħ il-qalb tiegħek għalih biex is-salvazzjoni ta' Ġesu Kristu tmiss lilek ukoll. Biex inti tħares mhux hekk fejn Ġesu l-Evanġelu lejn dan is-serb molli. Is-serb molli fid-deżert kien fejqan għal dawk li ħarsu leh fi żmien Mosè. Li minnu l-fejqan tagħna? Il-fejqan tagħna huwa Ġesu Kristu. Għal kull min jemmen fih, għal kull min iħares lejh bil-fidi, Ġesu għandu l-ħila ifejjaqna. Ejjew
nersqu lejh bl-umiltà ta' mitimbin li aħna ta' nies dgħajfa li aħna nersqu lejh bl-umiltà u nitolbuh biex ifejjaqna mill-ġrieħi tagħna biex aħna wkoll naqsmu miegħu il-glorja tal-għid tal-qawmien fis-saltna ta' missier. Kun infaħħar Ġesu Kristu. U dejjem nresqu quddiem il-mulej it-talb tagħna tolbu għall-Knisja tiegħek mulej biex inti tagħtiha li tkun sinjal ta' salvazzjoni għall-ġnus kollha li tolbu. Għall-ġnus kollha tal-art biex jarfu jgħixu flimkien fil-paċi u fil-ġustizzja li tolbu. Għall-morda u l-imġarbin biex mulej inti tagħtihom il-faraġġ tiegħek li tolbu. Għall-familji kollha tagħna biex inti iżommhom marbuta fl-għaqda u fl-imħabba li tolbu. Għall-ħbiebna u qrabadna li talbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna li tolbu. Għall-mejtin tagħna kollha biex inti tagħtihom li jitennew bik għal dejjem li tolbu. Ilqa' missier dan it-talb li aħna qed inpoġġu quddiemek u fil-ħniena tiegħek katina li nirċievu minn għandek il-ħwejjeġ tajba li qed nitolbuk bi Kristu Sidna.